Tard il-ħamis filgħaxija l-Air Malta permezz ta' stqarrija qalet li t-taħdidiet mal-General Workers Union u mal-Union tal-Ekwipaġġ tal-Kabina kienu waqfu għalhekk kienet ser tlaqqa l-ħaddiema u jekk il-ħaddiema kienu se jibqgħu jirrifjutaw milli jieħdu l-pakketti ta' irtirar kmieni kienet ser twaqqaf dawn l-iskemi u tirrikorri għat-tkeċċija mix-xogħol kif provdut bil-liġi. Kemm il-General Workers Union kif ukoll l-Union tal-Ekwipaġġ tal-Kabina interpretaw din il-pożizzjoni meħuda mill-Bord tal-Air Malta bħala teddida fil-konfront tal-ħaddiema. Aħna ma nistgħux naċċettaw illi l-Air Malta u l-management tal-Air Malta jeddet in-nies jintimida n-nies b'dan il-mod. Illi qed jgħidilhom li joħod tiċċettaw dak li qed jgħid jiena bażikament jew inkella jiena nibda nkeċċi n-nies il-barra. Dan mhux mod kif isiru diskussjonijiet. Iż-żewġ unions qalu li se jkunu qed ilaqgħu l-ħaddiema qabel ma tmexxija tagħmel dan. Il-President tal-Union tal-Ekwipaġġ David Sargent qal li qed jippjanaw li tard il-ġimgħa d-dieħla jlaqgħu l-membri tagħhom waqt li jagħmilha ċara li huma għadhom iridu jkomplu jiddiskutu mal-kumpanija. Aħna nkunu qed nlaqgħu il-ħaddiema nhar it-22 tax-xahar biex il-ħaddiema jieħdu deċiżjoni huma finali b'vot sigriet u tajjeb ngħid ukoll illi Workers Union fil-sigħat li ġejjin ħad tkun qed tinforma lill-ħaddiema dwar l-eżitu tad-diskussjonijiet kollha li kien hemm mal-management. Tony Zarb qal li l-Union qed tinsisti li ssir laqgħa urġenti mal-Ministru Tonio Fenek li huwa responsabbli mill-Air Malta. Sa dan it-tant għalkemm l-Air Malta fi stqarrija m'għamlitx referenza għall-Union tal-Piloti, il-President Dominic Azzopardi qal li s'issa lanqas huma ma kkonkludew xejn fit-taħdidiet li kellhom mal-Amministrazzjoni tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru.